نشتهتو fl-ard bil-iman, nixteħtu fl-ard bil-iman, nadura. L-odwa tajba l-kulħat u l-milit it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum tweldilkom il-ħellies, il-Salvatur. Ejjew nagħtu bidu għal din il-quddisa f'dan il-jum kollu kemmu għażiż u partikolari li fih infakru lil dak li sar bniedem, Alla li sar bniedem, biex jifdina u ħadd minna ma jibqa' taħt il-jasar ta' dak li qed idejqu u ta' dnub. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddisa għal Teresa u Joseph il-mejtin tal-familja Galdez u nitolbu lil Mulej l-intenzjonijiet tagħkom. Intom li qegħdin isseguna hawnhekk mill-qrib u ħafna nies oħrajn li qegħdin iseguna permezz tal-mezzi soċjali. Ħuti jew nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemin, billi ħallejt dmirijieti. ħtijatijej bl-ikbar ħtijatijej. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha, u lilkom ħuti biex titolbu għalija. Ħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Wara tant ħdud ma ngħidux dan l-innu l-ewwel biċċa tiegħu instemet l-ewwel darba f'Betlem, ejjew issa ngħidu t-talba tal-glorja flimkien. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet, paċi fl-ard, il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla li tista' kollox aħna mtlejna bid-dawl ġdid tal-verb tiegħek magħmul bniedem. Għamel li fid-dawl tal-fidi li qed jiddifruħna ikun jidher ukoll l-emil tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrem il-ktieb tal-profeta Iżajija. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji, ir-riġrejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni, u jgħid lil Sion, Alla tiegħek isaltan. Isma' lajta, l-assisa tiegħek ollow leħenhom, il-koll flimkien jgħidu bil-ferħ, għax raw bajnihom lil mulejri ġalura f'Sion. Intom ħerbiet ta' Ġerusalem, għajtu l-koll bil-ferħ, għax faraġ il-mulej il-poplu tiegħu, feda lil Ġerusalem. Kixef il-mulej id-driħ tiegħu qaddis, quddiem il-ġnus kollha, u raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Ngħidu flimkien, raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibditlu r-rebħa il-leminija tiegħu u driħ imqaddes tiegħu,
ngħidu flimkien raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Ara fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael, ngħidu flimkien raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena ifirħu għannu, ngħidu flimkien raw it-truf kollha tal-art salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlowa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan, ngħidu flimkien raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Bidu tal-ittra lill-Lut. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien hu kellimna permezz ta' Ibnu li huwa għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. U li ben li hu d-dija tal-glorja t'Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu wara li naddafna minnu bietna għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fl-għoli ta' smawiet u bekk ser daqshekk aqwa mill-anġli daqskemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla int ibni jien inlum nissiltek, jew jien inkun missieru u hu jkun ibni. Imbagħad hu jdaħħal l-ibnu l-kbir fid-dinja. Jgħid ukoll ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Rodu ħar lil Alla kieġobkom mubliq fl-Evanġelu. Jum imqaddes feċċalina, ejjew ġnus, qimu l-mulej, għax illum fuq l-art niżel dawl kbir. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta mbagħad l-anġla ħallewhom telgħu is-sema u r-rajja bdew jgħidu l-xulxin ejjew immorru Betlehem ħanaraw x'ġara kif għarrafna l-mulej. Marru mela jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan bdew jarfu b'dak li kien intqallilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalu ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura jissebħu u jfaħħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-aħbar il-kbira illum tweldilkom Salvatur. Illum twilet ħellies. Minu dan ir-Redentur, minu dan is-Salvatur? Kristu, il-mulej, il-magħżul, il-midluk, dak li kien minn dejjem u ddaħal fi żmien. B'din l-aħbar sabiħa li ingħatat lid-dinja f'dan il-lejl uniku qaddis, lejl li wieħed bħalu laqat kienaw
laqgħu u laqqas qatt jista' jkunaw. Il-lejl li fih is-sema niżlet fl-art, dak li hu ta' Alla tatta b'dak li hu tal-bniedem, għax sar veru Alla u veru bniedem bil-ġisem u b'divinità. U għalhekk illum din l-aħbar nagħtuha lilkom, intom li ġejtu mill-qrib, intom li ġejtu minn Malta, intom li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, tislima partikolari minn dan is-santwarju nazzjonali lilkom eżies morda, lilkom li għaddejtu forsi lejl diffiċli fl-uġieħ jew fis-solitudni, lilkom li qegħdin issegwuna partikolarment l-emigranti tal-Awstralja, l-Kanada, l-Amerika, l-Ingilterra jew f'kull post ieħor fid-dinja, fir-rabta li għandkom ma' dan is-santwarju, fl-imħabba li għandkom lejn il-Madonna, dik li tatna lill-Feddej, lis-Salvatur. X'sens jagħmel il-miliet tal-2023? Għal ħafna nies għalfejn twieled Ġesu. Għalik li qed tisma' din il-kelma talla, x'miliet hu? X'ifisser għalik? Illum, iktar minn 2000 sena wara, l-aħbar tar-raja li jmorru jħaffu għax jisemgħu dik il-kelma, ir-raja li kienu l-iktar nies imwarba, l-iktar nies mhux stmati u jmorru jsibu f'sempliċità ta' għar, fuq ftit tiben, f'maxtura, fi grotta, f'Betlem x'jistaqat. Imma mbagħad il-profezija. Int Betlem art ta' Ġuda, m'intix l-iżgħar u l-iċken fost il-bliet għax minnek il-belt ta' Betlem, il-belt ta' David, għad joħroġ ir-Redentur, għad joħroġ il-Ħellies, għad joħroġ is-Salvatur. U imbagħad jiftakru f'dawn il-kelmiet meta l-anġlu jgħid lir-raja illum tweldilkom Salvatur. U dawn ma qagħdux ikaxkru, itellgħu inniżlu kif nagħmlu aħna, imma jmorru jfittxuh, isibuh, joffrulu minn dak li kellhom u jadurawh. Illum x'sens għandu l-miliet? Jiena inħoss li dan miliet huwa kollu kemm hu speċjali. Miliet li fl-istorja tiegħu id-dinja qed tara ħafna taqlibiet u tibdiliet. U forsi qatt daqs illum Ġesu ma jista' jidher mill-ġdid minkejja ċkunija tiegħu, minkejja skitt tiegħu, minkejja l-fraġilità tiegħu, minkejja l-bżonn li jkollu omm u missier, il-bżonn li nfittxuh u nsibuh. Ġesu żgur illi l-ewwel ħaġa li jrid jeħlisna minnu illum huwa d-dwejjaq, huwa l-loneliness, huwa dak li qed jitfana l-isfel. Ħafna nies qed jgħaddu minn didbatija faċilment wara pandemija, wara esperjenza ta' dak li donnu mhux ħajservina, knaħdmu 14-16 sija mhux biżżejjed, ma jkollniex kollox tal-marka maħniex bħan nies, jekk ma nsifrux 6 darbiet f'sena maħniex intelqu mat-tellieqa ta' żmien, jekk l-istonku l-but ma jsirux dawk li huma l-motivazzjoni li għalihom qegħdin ngħixu, u allura ħafna nies ippermettuli li ngħid anki xi żgħażagħ tilfu l-iskop tal-ħajja. Ħallini f'isem Ġesu mill-maxtura ta' Betlem inwassallek dal-messaġġ, jekk tinsab fid-dwejjaq, jekk tajt qalbek mill-ħajja, jekk id-dinja tagħtek fuq wiċċek, jekk sallabt jew sibt min isalbek, jekk għaddej mid-diffikultajiet normali jew straordinarji ta' kuljum, ħalli l-Ġesu jimla l-qalbek bil-paċi tiegħu. Anke umanament jagħti sens il-ħajtek, x'qomt nagħmel dalgħodu. Min jaf kemm nies sabuha diffiċli, illi sebaħ jum ieħor u qalu m'għandix saħħa ninżel mis-sodda.
x'qed ngħix nagħmel, għalfejn dil-ħajja, x'sens fija l-ħajja. U b'mod jew ieħor il-koll kemm aħna meta aħna skjavi tagħna nfusna, skjavi minn soċjetà li trid jassarna jew ġġibna dak li nidru imma mhux dak li aħna biżejjed tara s-social media, ikollok challenge kbir biex int ma taqax fid-dwejja u n-naqqas ta' skop tal-ħajja. Imma llum tweldilkom Salvatur biex toħorġu minn din is-sitwazzjoni. Tħaffef biex tmiss miegħu. U l-iktar ħaġa li Ġesu jrid jeħlisna minnu huwa dak li hemm f'ismu. Lilek irid jeħilsek mill-vizzju, mid-dnub. Dak id-dnub li joqtlok ħelu daqs li kieku għandek il-vizzju ta' droga jew l-attitudni tal-pornografija jew l-alkohol li jqirdek minn ġew bil-mod il-mod. Id-dnub, ħbib tiegħi, meta llum in-nies jgħidulek u x'għamilt ħażin. Mhux ħankun l-ewwel wieħed li noqtol anke bil-sieni, u allura mhux se nkun l-ewwel wieħed li nisraq u ma nroċ, u allura x'hemm ħażin. U n-nies qalbu kollox u minn għalihom illi se jsibu l-ferħ u l-paċi fin-nuqqas ta' rispett lejn il-persuna, araw l-infedeltà fi żwieġ, fin-nuqqas ta' rispett lejn l-oħrajn, araw illum kemm ikun hemm dbatija minħabba relazzjonijiet. Rabbejt 9 u 9 ma felħux lili u ħadd minnhom ma ċempilli jew ġijarani. Araw xi dbatijiet. Tħossek f'dik ir-rokna tal-kamra tal-isptar jew imsallab mas-siġġu tar-roti. Dawn huma r-realtajiet tal-pritka ħajja, tal-kartolina tal-miliet. Mhux il-bot bħalma ġara fl-Ukranja li llum wara tant snin l-1917 qed jiċċelebraw il-miliet magħna l-Kattoliċi dawk li jiċċelebraw mal-Ortodossi ir-Russja partikolarment fl-Epifanija tal-Mulej. Kemm għandna x'nirriflettu quddiem dak li qed jiġri f'Gaza, imma nerġa' ngħid hawnhekk hawn ħafna nuqqas ta' paċi. Lejra kilitna bejn it-tfal rivalità. Nippikaw bejnietna, kulħadd bla nifs, ma nafux fejn qed niġru, neżistu mingħajr ma ngħixu. U allura bil-fors li festa bħal din, il-kartolina li qed jibatilna Alla, int f'qalbek hemm paċi. U mbagħad il-ħarsa tagħna tmur f'Betlem. Għax Betlem ukoll nixtiequ li jkun hemm il-paċi. Bqajt impressjonat bil-presepju li għamlu quddiem il-Knisja. Soltu jkun hemm siġra imma m'hemm xejn dawl. Il-ħwienet vojta x'malli ma jmurux il-pellegrini hemmhekk m'għandek xejn. Il-ftit insara li hemm f'dik il-parroċċja sabiħa li llum ser ngħinu. Hija x-xewqa tar-rettur hawnhekk illi ngħinu lill-insara ta' Betlem, jiġifieri dak li se niġbru se nibagħtuh il dawn in-nies. Il-presepju tagħhom taf kif kien interessanti ħafna. Tafu fejn poġġew il-bambin? Fil-pjazza hemmhekk ħdejn il-Bażilika, il-bib huwa żgħir tal-Knisja fejn twieled tal-Bażilika ta' Betlem trid titbaxxa. U veru trid titbaxxa biex temmen li Ġesu twieled u sar tarbija. Ħafna minnkom marru hemmhekk. Quddiem fil-pjazza poġġew ħafna inkubaturi fejn ipoġġu l-babies. Dawk il-babies li ġew maqtula għax qatowlhom id-dawl, qatowlhom il-mediċina, qatowlhom fl-isptarijiet. U allura qegħdin hemmhekk. U f'wieħed minnhom hemm bambin tal-fidda abjad, Ġesu. Ġesu qed jitwieled f'dawk it-tfal illi llum huma mċaħda, ġenoċidju, il-fuq minn 20,000 ġamitu. U allura nixtieq li l-anġli jerġgħu ikantaw. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smewiet u paċi fl-art. Jekk jirnexxielna nsibu xi nies ta' rieda tajba. Issa llum il-miliet dak li matul is-sena waqt li ngħidu Ġesu twieled minn Marja Verġni u sar bniedem, waqt il-kredu mbaxxu rasna.
Dal-għodu il-Knisja tieqaf għal dawk il-kelmiet li bentalla sar bniedem u ġie biex jammar fostna minn Marija Verġni, aħna fil-liturġija ninżlu arkubtejna bil-wifqa, nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini imnissel mill-Missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh ħalina, mietu difnuh. Għam minn bejn li wiet, jgħat fin-naħħa tal-lemin ta' Alla, il-Missier li jista' kollox, li minn hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu, il-Knisja mqazza u kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen. Irresqu issa lil-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna, ferħanin għax illum idda id-dawl tal-ħelsien, Ġesu li huwa is-Salvatur, il-ħellies, l-uniku wieħed li kapaċi lilek jaqilek mill-ħażin, mid-dnub u jagħtik id-dawl tal-paċi u l-maħfra. Għal-Papa Franġisku, l-Isħoftana Anton, id-djakni, is-seminaristi, il-katekisti, il-persuni konsagrati, is-saċerdoti u l-missjonarji biex ixandru ma' kullimkien il-ħelsien uniku li ġabilna Ġesu. Nitolbu il-paċi fid-dinja, f'Gaza, f'Betlem, Ukranja, imma wkoll fl-40 pajjiż li għaddejjin f'din it-tielet gwerra dinjija f'tant partijiet tad-dinja biex id-dinja issib nies responsabbli u tarida tajba ħalli jinfetħu t-toroq ta' dialogu u tal-paċi. Nitolbu. Tolbu għall-emigranti tagħna, dawk li qegħdin jitolbu magħna partikolarment biex jożżu l-fidi nisranija bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nixtieq nitlob għal dawk in-nies li talbuni biex nitlob għalihom. Partikolarment l-intenzjonijiet tagħkom hawnhekk preżenti. Nixtieq ngħid grazzi lill Madonna u lil Alla għal tant rar, tant konverżjonijiet li ġab miegħu il-miliet. Tolbu għal dak ir-raġel li jgħat rikoverat Mater Dei. Nittolbu għal dik il-familja li qed titlob biex ikollha tarbija l-ewwel wild. Nittolbu għal ċkejknin, għat-trabi, għaż-żgħażagħ tagħna, il-familji. Tolbu għal dawk li qalulna nitolbu għalihom u dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Messi.
il-Messija. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Nitolbuk mulej li daw l-offerti li jkunu jixirqu l-misteru li qed niċċelebraw illum biex kif Kristu li sar bniedem idda qudiemna bħal Alla, hekk dal-frott tal-art li qegħdin nofrulek iġib fina l-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq mulej mis-Sir Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Bil-misteru tal-Verb magħmul bniedem, rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna li narfu nara l-Alla f'sura li naraw, ninġibdu biex inħobbu dak li għalissa maħniex naraw. Għalhekk mal-anġli l-qaddisin, it-troni u d-dominazzjonijiet, il-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla eda ngħidulek qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqgħu birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Qed nofruhom lok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija sliem ħarisa għaqada mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u Kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. F'dawn kollha li hawn madwarna, inta ftajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek, għal-jom nofrulek huma wkoll joffru das-sagrifiċċju ta' tifħir, għal-ġid tagħhom ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jrezzqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, ta' Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostlu u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u l-qaddisin kollha tiegħek għal-merti tat-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem, wodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek. Wettaqa għad-disa il-qaħħa ħassira lina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. U għaw l-lejl qabel ma bata, ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refa għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħada l-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu,
reġa' raddi l-ħajr birek tal-id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan. Ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu sidna u l-qawmin tiegħu mill-imwiet u t-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa u bla teba, ħobs qaddis tal-ħajja, kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u sliem. Ilqaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek qabel, sagrifiċċju ta' missierna Abraha, sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk u Alla li tista' kollox. Amen li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u b'kull grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek. Qed nitolbu għall-mejtin tal-familja Galdez, Teresa u Joseph. Ħen għalihom u għatililhom u l-eżistana mejtin, Elena, id-dawl u Sliem. Lilna l-koll il-midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija u Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu u Pietru, Felicita, Perpetua, Agata u Lucia, Anjeze, Ċeċilja u Anastasja u l-qaddisin tiegħek kollha, daħħalna fil-wirt tagħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħnina u l-maħfra tiegħek, bi Kristu sidna li bih mulej inti tfawwar, toħloq u tqaddes dal-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridin kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa, il-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim waqda li trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. ħenna għalina. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf.
u li bentalla sar bniedem. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. U li bentalla sar bniedem. Nitolbu bil-ferħ u l-qima kollha mulej qegħdin nagħtu ġieħ li twelid ta' ibnek, għamel li b'fidi sieħa narfu l-kobor ta' dal-misteru u nożżuh bħeġġa akbar ta' imħabba bi Kristu Sidna. Għannom tar-rettur tas-santwarju Father Gerard, nixtieq għannom tal-helpers ta' dan is-santwarju u l-benefatturi, il-volontira u l-ħaddiema natu miliet qaddis tajjeb lilkom mimli bil-barkiet u l-grazzji tas-sema li tixtiequ minn dan is-santwarju. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, jew nitolbu lill-Madonna bl-interċessjoni tagħha tbierek l-intenzjonijiet tagħna, l-aktar ta' dawk in-nies li jixtiequ jaqilgħu xi grazzja partikolari. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Et jinfirex mal-widin leħellan